Wara jumejn b'numri relattivament tajbin, issa rġejna qbiżna l-100. Fil-fatt, fl-aħħar 24 sija f'pajjiżna ġew irreġistrati 106 każi ġodda ta' coronavirus biex it-total ta' każijiet li kellna minn Marzu l-hawn issa qabżu 11,000 persuna. Aħbar pożittiva fl-aħħar 24 sija kienet li 128 persuna fiqu minn dan il-virus. Iżda din kienet imtabna bitħabbira ta' 4 persuni oħra li sfaw vittmi tal-COVID-19 għal total ta' 164 fatalità, 15 minnhom fl-aħħar ġimgħa biss. L-4 vittmi li tħabbru l-ħamis kienu mara ta' 92 sena li ġiet ikkonfermata pożittiva fit-2 ta' Deċembru u mietet l-4 fil-Good Samaritan u 3 persuni li l-koll mietu fl-isptar Mater Dei. Waħda mill-vittmi li mietet l-4 kellha 66 sena. Quddiem din ir-realtà xejn sabiħa, mhux tal-li Robert Abela għadu jaħseb li kollox taħt kontroll. Is-sitwazzjoni hija kkontrollata b'mod mill-aktar tajjeb. Ikkonferma li s-sitwazzjoni għadha taħt kontroll. Tal-li fl-attività tal-ħadd filgħodu għal Parti tal-Laburisti tkellem dwar il-normalità fi żmien il-festi. Miżura li ippermettitilna nibqgħu ngħixu il-ħajja relattivament tista' tgħid normalità fil-ħajja ta' kuljum. L-aħħar ċifri jpoġġu t-total ta' każi attivi bħalissa għal anqas minn 1900 persuna li inkludu wkoll 4 immigranti. L-swab test li saru l-4 kienu anqas minn 3000. Intant, fost id-79 każ imħabbar f'nofs il-ġimgħa, 44 persuna kienu qraba ta' każijiet diġà magħrufa, 11 il-każ pożittiv kienu fost kollegi pożittivi fuq il-post tax-xogħol u żewġ każijiet li kienu f'kuntatt dirett ma' każijiet pożittivi diġà mħabbra.